Nsellmulkom. Nilqgħukom għal din ix-xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna Pinu fl-Arpawdex, fejn il-slulkom il-Lectio Divina għal dan ir-raba' u l-aħħar ħadd tal-Avvent fiċ-ċiklu. Il-Lectio Divina llejla sejra titmexxa minn Patri Marcello Ghirlando, Franġiskan. Nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni bil-kant tal-ftuħ. Tal-ġlus kollha ma jispiċċat ferħim ħabar mill-profeti jum ta' glorja inti xetru kbir ta' ġessi il-wil kollha jseħħu fik fuloliti l-anġli ħinja edin jagħnu għalenin morru ntefu friġli ħafu Kristu twilet il-bambin eja fl-art ħatħossi niket int li niket taf it-tem bik ġonofsna tejpin nikta fik il-fer ta' dejjem int ħalejt il-għana kollu ġejt titwilet far kbir l-akbar aġeb fosthom kollha f'Betlem raw ir-raja jsir int li ġejt biex jissalvana għalkemm tfajjel ġa sultan twelit biex jissaltan funa iwadek twetna kun irran saltan fruna ibni fina qalb sabiħa kollha lik waħdek biżejjed għalina biex il-ħajr qalbna tagħtik. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, il-mulej ma'kom. Nitolbu.
Imla l-qlub tagħna mulej bl-istess qawwa tal-Ispirtu tiegħek li bih imlejt lil Marija u lil Elisabetta f'Ankarem. Għamli l-ferħ u s-slim tal-Ispirtu tiegħek jimla l-qlub tagħna, jisaffina u jqaddisna. Issir dan nitolbuh bl-istess Kristu Sidna. Amen. Alleluia, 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 alleluia. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret tħaffef lejn l-oljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lil Elisabetta. Malli Elisabetta semet lil Marija s-selmila, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha u Elisabetta intliet bl-Ispirtu Santu u infexxet fajta kbira u qalet: Imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġieni dan li jom il-mulej tiġi għandi? Għaxara. Malli smajt f'widnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva, ħinja dik li jemnet li jseħħ kull ma bat jgħidilha il-mulej. Il-kelma tal-mulej. What child is this who laid to rest on Mary's lap is sleeping, whom angels greet with anthems sweet, while shepherds watch are keeping. This is Christ the King, whom shepherds guard and angels sing. Haste, haste to bring him, Lord, the babe, the Son of Mary. Why lies he in such mean estate, where ox and ass are feeding? Good Christians fear, for sinners hear the silent word is pleading. This is Christ the King, whom shepherds guard and angels sing. Haste, haste to bring him, Lord, the babe, the Son of Mary. So bring him incense gold and myrrh, come peasant king, to own him, the King of kings, salvation brings. Let loving hearts enthrone him. This is Christ the King, whom shepherds guard and angels sing. Haste, haste to bring
wieħed mill-aktar santwarji suġġestivi Marjani fl-art imqazza ħanitilqu minn hemm. Huwa anki dan is-santwarju ċkejken li jfakkar din il-ġrajja tal-Vanġelu li għadna kemm smajna. It-tieni misteru tal-ferħ, tal-Rużarju, meta Marija marret iżżur il-qariba tagħha Sant Elisabetta. Fil-fatt, fiż-żona ta' Għajn Karem hemm 3 santwarji evanġeliċi, wieħed ifakkar it-twelid tal-Battista, l-ieħor ifakkar din il-ġrajja tal-Vanġelu tal-lum, il-Viżitazzjoni, u mbagħad aktar il-qudiem fil-wiet ta' Sorek hemm santwarju li jfakkar il-post fejn Ġwanni il-Battista ħejja ruħu għal ministeru pubbliku tiegħu u li jissejjaħ San Ġwan fid-deżert. Illum il-ħarsa tagħna tmur fuq dan is-santwarju Marjan. Antikament fl-ewwel sekli kien post fejn l-insara ta' Ġerusalemm kienu jfakru dik il-ġrajja ta' meta Elisabetta inħbiet biċkejken Ġwanni mill-qilla tas-suldati ta' Erodi. Tafu li San Mattew jirrakkonta il-massakru tal-innoċenti. U skont it-tradizzjoni tal-ewwel insara, Elisabetta biex issalva lil Ġwanni, illi kieku kien jinqatel mat-trabi l-oħra, inħbiet fil-muntanja. U hemm anki ġrajja apokrifa li tgħid li l-muntanja ħbiet lil Elisabetta u li ċkejken Ġwanni. Se jekk il-muntanja ċaqalqietx ma nafx, imma li nafu huwa li l-post huwa suġġestiv ħafna f'nofs wiet sabiħ immens. Tantu hekk illi mill-Medjuevu sal-ġurnata tal-lum il-Pellegrini f'dan is-santwarju antikismu bdew ifakru anki il-ġrajja tal-Viżitazzjoni. Fil-fatt kienu l-patrijiet tagħna li fis-snin 30 tas-seklu l-ieħor bdew jibnu santwarju ġdid ċkejken, xogħol li kellu jieqaf minħabba it-tieni gwerra dinjija. Imma mbagħad li tkompla u li infetaħ is-santwarju li hemm illum infetaħ fl-1954. Jekk min issejjer żball, kienet sena Marjana, imnedija mill-Papa ta' dak iż-żmien, il-Papa Piju XII. Fuq il-faċċata ta' dan is-santwarju ħanidħlu fil-Vanġelu. Hemm xbija sabiħa, hemm mużajk sabiħ tal-Madonna bil-qiegħda fuq ħmar u l-anġli li qed imexxuha minn Nażaret għal Għajn Karem. Ovvjament hija idea xi ftit romantika tal-vjaġġ li setet għamlet Marija minn Nażaret għal Għajn Karem. Nimmaġina jien il-Madonna vjaġġat kif kienu jivvjaġġaw dak iż-żmien, mhux weħidhom minħabba l-perikli, u ġeneralment fi grupp jew f'karuvana li kieku kellek timxija 150 kilometru, insomma trid 3 ijiem, ġifieri dan il-vjaġġ kien x'aktarx twil. Imma San Luqa jgħid jiftaħ il-Vanġelu, il-Vanġelu tal-lum fetaħ b'dik il-kelma f'dawk il-ġranet. Marija qamet u marret ħaffef lejn l-oljiet f'belt tal-Ludija. Żewġ verbi sempliċi ħafna. Qamet, anzi, f'dawk il-ġranet qegħdin wara it-tħabbira tal-Arkanġlu Gabriel lil Marija li kellha tkun il-Messija. Marija qamet u marret tħaffef. Issu hemmhekk nistgħu naraw hekk fis-sejħa ta' San Ġusepp illi tafu li kontrarjament għal Marija ma jgħid xejn. Madonna fis-sejħa li għamlilha Gabriel qalet hawn jien il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek.
Għal San Giuseppe li ma jgħid xejn, l-Evanġelista mhux Luqa ma San Matteo jgħid Giuseppi meta għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej. Dan il-qawmien allura ta' Marija nistgħu ngħidu Marija għamet u marret ħaffef mhuwiex biss kwistjoni ta' bidu ta' vjaġġ minn Nazaret għall Karem, imma jien inqisu ħafna bħala l-bidu bikri tal-avventura tagħha f'dan il-pjan ta' salvazzjoni illi fih Alla oġbu il-aqama. Kważi kważi f'dak il-verb sempliċi Marija għamet, wieħed jista' jiggosta jekk irid ir-rieda sħiħa ta' Marija illi twettaq dik il-kelma li kienet qalet lill-anġlu. Diġà semmejnija, hawn jien il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. F'dik il-kelma sempliċi Marija għamet hemm propju sens ta' rieda li trid tadegwa ruħha għal pjan ta' Alla għalija. U allura nistgħu ngħidu b'xi mod u x'hekk illi anke din il-ġrajja tant sabiħa, tant suġġestiva ta' żjara lil qaribitha tidħol ukoll fil-proġett ta' Alla għal Marija favur il-preżentazzjoni ta' Ġesu bħala Messija lil bnedmin ta' rieda tajba. Imma nafu li San Luqa iżid ukoll għamet u marret ħaffef lejn l-oljiet f'belt tal-Ludija. Tgħiduli Madonna kienet żgħira, forsi kellha 14-15 sena, allura setet ħaffef u xek jekk imxiet. Imma ovvjament San Luqa irid jgħidilna żewġ affarijiet. Meta juża anki l-verb mhux biss għamet imma marret tħaffef. Ħafna kummentaturi ta' din is-silta tal-Iskrittura jgħidu din hija l-ħeffa tal-karità. Marija saret taf mill-anġlu, l-anġlu ġaba bħala prova kważi li għal Alla xejn ma kollox huwa possibbli, xejn huwa impossibbli. Ekku Marija saret taf li qaribitha fix juħita dik li kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal kienet nislet u kienet tiġa fis-sitt xahar ta' tqala tagħha. Allura nimmaġinaw li din il-ħeffa tal-karità propju kienet immotivata mix-xewqa li Marija tkun tajnuna għall-Elisabetta, li Marija f'żożita emnet nimmaġinaw xek li setet tkun ta' għajnuna fl-aħħar, speċjalment fl-aħħar 3 xhur ta' tqala ta' xwejħa Elisabetta sa ma din weldet lil Ġwanni il-Battista, dak li palma nafu kellu jkun il-prekursur tal-mulej. Però jien naħseb li hemm raġuni oħra, mhux biss il-ħeffa tal-karità. Imma jiena ngħid ukoll li qisu bħal donnu Marija ħasset il-bżonn illi taqsam dik l-esperjenza spiritwali tremenda li kienet għamlet waħedha fid-dar tagħha ta' Nazaret, id-dera tal-Anġlu, il-proposta talla li tkun il-mulej, il-Messija li tnissel bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Xi kultant ngħid kemm seta' jiflaħ dal-moħħ ċkejken ta' tfajla ta' 14-15 sena tisma' mhux hekk dawk l-istqarrijiet tal-għaġeb li tkun il-Messija li tnissel bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Verament setgħu kienu xokkanti fil-veru sens tal-kelma
mal-li semetom l-ewwel darba, li nistgħu ngħidu illi żgur kienet esperjenza spiritwali, esperjenza ta' divinità illi jeżżet fis-sens pożittiv l-eżistenza kollha ta' Marija. Illi bħal kull bniedma ħasset il-bżonn, allura hawnhekk il-ħeffa li tmur għand qaribitha illi taqsam dik l-esperjenza ma' xi ħadd illi wkoll Alla kien daħal fil-ħajja tiegħu. Din hija dera sabiħa immens, almenu jien hekk inħares lejha personalment, xebba ta' 15-il sena illi tgħaddi minn dik l-esperjenza tal-ġen, minn dik l-esperjenza Alla li bidlet il-ħajja tagħha b'mod radikali, u dil-mara anzjana. Issa meta ngħidu anzjana fl-iskrittura ma jfissirx li kellha xi 80 sena. Jien nimmaġina skont il-kriterji ta' kif kienu jgħoddu is-snin f'dak iż-żmien, nimmaġina li Elisabetta kellha bej wieħed u ieħor bej 50 u 54 sena. Jiġifieri daqqa ta' pon kien għadha tifla ħittija. Imma din id-dera sabiħa ta' xebba ħerqana illi taqsam ma' mara anzjana, ma' mara matura li Alla wkoll kien daħal b'mod straordinarju fil-ħajja tagħha. Wa veru li nislet bil-qawwa ta' żewġa Zakkarija, imma nislet li ma setax ikollha tfal, nislet fl-anzjanità tagħha. Alla kien daħal ukoll b'mod straordinarju fil-ħajja tagħha. Allura kemm hi sabiħa din id-dera, timpressjonani ħafna lili personalment. Ta' din iż-żagħżugħa nerġa' ngħid li għamlet esperjenza ta' Alla li tħoss il-bżonn illi malajr tiftaħ qalba taqsam l-esperjenza tagħha ma' xi ħadd li ma kienx se jidħak biha, ma' xi ħadd li ma kienx se jgħidilha m'għandix żmien għalik, imma ma' xi ħadd illi anki Elisabetta nerġa' ngħid kienet għamlet esperjenza tal-intervent straordinarju ta' Alla fil-ħajja tagħha u fil-ħajja ta' żewġa Zakkarija. Kemm nożża din ix-xena ta' din il-mara anzjana li tilqa b'imħabba, b'fidi, b'ferħ lil din ix-xabba ċkejkna li ġiet għandha mhux biss biex tgħinha wkoll, imma fuq kollox biex taqsam l-esperjenza tal-ħajja tagħha. Noħroġ ftit mill-Vanġelu biex napplika għall-ħajja tagħna. Hawnhekk nifhem għaliex Papa Franġisku jinsisti ħafna maż-żgħażagħ illi jfittxu lin-nanniet u lill-anzjani. Kemm hi sabiħa. Propju din id-dera fakritni propju f'dan it-tagħlim din l-insistenza ta' Papa Franġisku li l-ġenerazzjonijiet żgħażagħ ma jwarbu qatt l-erf, il-maturità, l-esperjenza tal-ġenerazzjonijiet li ormai bjadilhom xarhom bħali u bħal xogħod minnkom insomma. Li ma nisbawx. Kemm hi sabiħa. Isu bħal donnu nerġgħu nirriflettu din il-ħeffa tal-ġenerazzjoni żagħżugħa Marija illi taqsam dak li Alla kien għamel magħha mal-ġenerazzjoni anzjana. Ippreżentata f'dan il-Vanġelu fil-figura ta' Elisabetta. Kien meta nieħu il-Pellegrini fil-viżitazzjoni tafu li hemm tela għal mimmar it-Terra Santa.
Qabel kont nitla' isni mixjien ngħid ir-Rużarju għan-nies, illum insomma naqra nifsi. Imma qabel ma nidħlu fis-santwarji dejjem nieqaf biex naraw ix-xenarju sabiħ tal-wiet. Ovvjament il-progress ormai nbnew żewġ toroq, waħda fuq u waħda isfel, m'għadux kwiet bħalma kien qabel, imma xorta huwa oasi ta' paċi. Fil-fatt eżatt fejn il-kunvent tagħna hemm anki żewġ monasteri kbar tas-sorijiet Russi Ortodossi. Imma apparti dan, il-Pellegrini dejjem ngħidilhom u niġi għat-tieni parti tal-Vanġelu. X'intom tisimgħu? Dak is-skiet ngħidilhom, x'intom tisimgħu? U min jgħid ħaġa u min jgħid oħra, jien ngħidilhom jekk tirfinaw widnejkom, għadkom tistgħu tisimgħu il-Magnificat ta' Marija. Għaliex il-kliem li ntqal minn Elisabetta, il-kliem li mbagħad Marija nfexxet tkantah il-Magnificat, kollu ġie mqanqal mill-Ispirtu Santu, kien hemm l-Ispirtu Santu preżenti. U jekk kien preżenti 2000 sena ilu waqt il-ġrajja storika tal-viżitazzjoni, dak l-istess Spiritu Santu qisu bħal donna immarka dak il-post. Tant li bil-fidi, ovvjament, wieħed jista' jieħu nnifs u jista' jisma' sal-ġurnata tal-lum daqsxejn fidi. Mhux biss il-kelma qawwija ta' Elisabetta, imma anki l-kantiku sabiħ ta' Marija li tkanta l-Magnificat biex trot ħajr lill-Alla għal dak kollu li kien għamel magħha u permezz tagħha. Ġibu qudiem għajnejkom it-tieni parti. Marija sellem lill-Elisabetta. Xi ġmiel, intom tafu li l-Lut u Marija kienet lodija bħal Elisabetta, meta jsellmu lil xulxin, aħna bil-Malti forsi ngħidu l-paċi miegħek, l-Arab jgħidu assalamu għalik, il-Lut jgħidu xalom, ġifieri l-paċi miegħek. Jien nimmaġina u xek tal-lodija twajba li kienet Marija, illi l-ewwel kelma illi ħarġet minn fomma u nista' ngħid minn qalba u mill-eżistenza kollha tagħha kienet il-kelma islim għalik, xalom, il-paċi miegħek. U setet tgħidu mhux biss b'konvinzjoni, setet tgħidu minn qalba għaliex fġufa kellha dak illi kellu jkun kif sejrin nisimgħu fil-profezija tal-Quddisa ta' nofs il-lejl, il-prinċep tas-slim, il-prinċep tal-paċi. Allura tiġa din it-tislima, anki jekk San Luqa ma jġibis testualment, ma nistgħu nimmaġinawha skont il-konsuetudni ta' żmien, kum Marija setet tgħidha minn qalba, l-paċi miegħek, is-sliem għalik. U intom tafu illa li xtejdu Elisabetta, illi malli smajt f'widnejja leħen it-tislima tiegħek, araw xi żmien, it-tarbija qabżet fih dani, xi ġmiel. Mela għandna x-xalom ta' Marija, kelma mnebħa bil-Ispirtu Santu, kelma mnebħa mill-preżenza ta' Ġesu, għadu qed jissawwar xkejken fil-ġuf safi ta' din ix-xebba ta' din il-Verġni Marija, illi anqal lil Battista malli smajt leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Intom tiftakru x'kien qal l-Anġlu Gabriel lil Zakkarija meta ħabbarlu it-twelid ta' Ġwanni, kien qallu ikun mimli bl-Ispirtu Santu sa minn ġu fommu. Araw xi ġmiel, ikun mimli bl-Ispirtu Santu, l-Ispirtu tal-profezija li kellu jakkumpanjah skużawni, li kellu jakkumpanjah sal-aħħar
sal-martirju tiegħu ikun mimli bl-Ispirtu Santu sa minn ġuf ommu. U allura dik il-qabża fil-ġuf ta' xwejħa Elisabetta ma kienx biss fenomenu naturali illi l-ommijiet illi ġarraw it-trabi f'ġufhom jafu. Iċ-ċaqliq ta' trabi li jagħti ferħ kbir għax għandek ħlejqa ħajja, ħlejqa mxenqa li titwieled. Ma kienx biss fenomenu naturali, ma kien l-Ispirtu Santu li diġà anqal lil Ġwanni. Dan iċ-xkejken Ġwanni għadu fil-ġuf ta' 6 xhur fil-ġuf illi diġà qed jindika biż-żifna tiegħu f'ġuf ommu il-preżenza tal-Messija, il-preżenza ta' Ġesu għadu, ħanużaw kelma ta' xjenzati tal-lum, għadu ftit ċelluli fil-ġuf ta' ommu. U dak l-Ispirtu Santu li dejjem jingħata b'abbundanza ma jibqax fil-ġuf, imma jfur joħroġ fil-kelma illi bija Elisabetta sellem lil Marija. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Attenti, San Luqa jgħid mhux biss qalet dan il-kliem, ma San Luqa jgħid infexxet fajta kbira u qalet, immaġinawha din ix-xena, raw il-ferħ ta' din il-mara anzjana li mtliet bl-Ispirtu Santu, xogħol ta' Ġwanni fil-ġuf tagħha, u għajtet, stqarret, ipprofessat, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan li jom il-mulej tiegħi tiġi għandi, raw xi ġmiel. Elisabetta tinfex, tajjat, tbirek lil Marija li kieku kellna nittraduċu b'mod litterali, int l-imbirka fost in-nisa kollha, l-aktar imbirka, the most blessed. Ovvjament għaliex fl-Iskrittura il-barka hija dejjem marbuta mal-ħajja. U Marija mhux biss kellha l-ħajja ta' Ġesu f'ġufa, imma f'ġufa kellha l-awtur tal-ħajja, Sidna Ġesu Kristu. Allura l-Ispirtu Santu illi jingħata b'abbundanza lil din l-omm anzjana Elisabetta, frott Ġwanni f'ġufa, setet tajjad bil-fer, setet tesprimi il-verità dwar ix-xebba ta' Nazaret, imbirka fost in-nisa, l-aktar imbirka fost in-nisa. Umbirek, ovvjament, il-frott tal-ġuf tiegħek, u mhux biss minn fejn ġieni dan li jom sidi, li jom il-mulej tiegħi tiġi għandi. Et tħossuh l-Ispirtu Santu. Għadna fil-bidu bikri, għadhom ma tweldux il-personaġġi l-kbar, Ġwanni, Ġesu, ma l-Ispirtu Santu tiġà rrevela lill-Elisabetta illi f'ġuf Marija kien hemm sida, om il-mulej tiegħi, u minn fejn ġieni dan li jom il-mulej tiegħi tiġi għandi. Allura setet taqbdilha wiċċa lil Marija u tgħidilha int l-aktar imbirka, mhux biss għax qed iġġor l-awtur tal-ħajja f'ġufek, imma x'int minkejja żoritek u żożitek emmint dak kollu li ntqallilek min-naħa tal-mulej. Kemm hi sabiħa l-aħħar kelma illi tiġi mogħtija lilna fil-Vanġelu tal-lum. Kien dik li jemnet li seħħ kull ma bat jgħidilha il-mulej. Xi ġmiel. Allura
joħroġ aktar bid-dier propju f'dan is-santwarju Marjan tal-Viżitazzjoni. Il-ġmiel, il-kobor ta' Marija. Ekku, tiġà fil-bidu tal-Vanġelu Luqa jfakkarna permezz ta' din il-ġrajja sempliċi li Marija hija l-aktar imbierka. Għal-fidi tagħha għax emnet kull ma ntqalilha min-naħa tal-mulej, emnet mhux femet kollox, attenti hemm differenza. Emnet għamlet att ta' fiduċja x'dil povra tfajla jgħiduli intom setet femet. Ma femitx kollox, imma l-att ta' fiduċja u l-ubbidjenza tagħha kien perfett. Għalhekk kien ja int li jemmint dak kollu li ntqallilek min-naħa tal-mulej. Imbierka inti, l-aktar imbierka fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Xi ġmiel mhux hekk. Hemm anke ħsieb ieħor u nagħlaq bih, speċjalment fi żminijietna. Meta l-kliem dispreġġattiv fuq il-ħajja umana jweġġek dawk ftit ċelloli, l-abort huwa permess il għaliex dawk huma ftit ċelloli. Hawnhekk għandna dera ta' żewġ ommijiet tqal illi it-trabi li qed iġorru tiġà f'ġufhom qed juru min huma u x'kellu jkun ir-rwol tagħhom. Ġwanni li jaqbeż bil-ferħ. Ġesu għadu propju fil-bidu ta' tnissil li anqal lil Ġwanni u bis-saħħa tiegħu fankarem is-seħħ splużjoni ta' Spiritu Santu, ta' Spiritu Qaddis. Kif tista' ma tqis il-ġmiel ta' tarbija fil-ġuf anki jekk għadha propju fil-bidu ta' tnissil tagħha. Isu bħal donnu jien hekk inqisu li b'dan il-Vanġelu il-mulej jrid jurina mhux biss il-qdusija ta' kull ġuf, imma anki il-qdusija tal-ħajja li titnissel anki hija qaddisa fil-bidu bikri tagħha. Aħna nafu li mbagħad dal-Vanġelu jkompli. Ma qrajniex għax mhux qiegħed fit-test liturġiku li din ix-xena tal-ġenn li tqanqlek l-Ispiritu Santu propju anke x'intaqrah ma jħallikx kwiet. Daqqa waħda għandna splużjoni, għaliex imbagħad dan il-Vanġelu jagħlaq b'Marija illi propju qalba tisplodi b'dak l-innu tan sabiħ ta' ringrazzjament. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla s-salvatur tiegħi. Jien nimmaġina dawn iż-żewġ ommijiet jisfnu bil-ferħ, jaqbżu bil-ferħ. Għaliex le? Biex iroddu ħajr lill-Alla bil-mod tagħhom, b'ġisimhom, dak il-ġisem qaddis, dak il-ġisem li kien qed iġorr il-Battista u t-tabernaklu qaddis ta' Marija li kienet iġorr lill-Alla magħmul bniedem, ekku jagħtu glorja lill-Alla u jroddulu ħajr għall-imħabba tremenda li kellu għalihom u permezz tagħhom għall-bnedmin kollha ta' rieda tajba. Jalla jkun dan l-ispirtu li jkompli jferraħna dawn l-aħħar jumej li fadlinna biex niċċelebraw bil-ferħ it-twelid tal-mulej tagħna Ġesu Kristu.
مissierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sama hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier, Liban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Ejja mulej Ġesu, id-dinja qed tistennik. Ejja mulej Ġesu, id-dinja qed tistennik. Fid-dinja qed tonqos il-paċi, inti l-paċi. Ejja mulej Ġesu, Ġesu, id-dinja qed tistennik. Ejja mulej Ġesu, id-dinja qed tistennik. Id-dinja qed tfittex l-imħabba, inti l-imħabba. Ejja mulej Ġesu, Ġesu, id-dinja qed tistennik. Ejja mulej Ġesu, id-dinja qed tistennik. Madwarek miġbura ulidek biex jagħtuk qima. Ejja mulej Ġesu, Ġesu, id-dinja qed tistennik. Ejja mulej Ġesu, id-dinja qed tistennik.